Mary Louise Colejro Prieka tgħin lill-foqra u lil kulħadd, irrispettivament mill-kulur politiku tagħhom. Kumment komuni fost ir-residenti ta' Ħalluqa li niżlu fil-misra ħewlieni biex isellmu lill-President tar-Repubblika l-ġdid. Għamil pjaċiri lil kulħadd, m'hemmx kuluri, pjaċiri lil kulħadd tagħmel, batilna mis-sema l-bambin. Mara eżemplari, tgħin il-kulħadd, jenini nofa, niftakar għal-maċina, tipprova tgħinek, anka tagħmel l-impossibbli, ħadd ma jista' jgħid fuqha, għax veru mara li taħdem. Mara tħabbrek ħafna għan-nies, kull ma jkollok bżonn tagħmelulek. Mara vera tħobb il-fqir. Kulħadd taqdi. Sewa il-Labor u sewa il-Nazzjonalista wkoll dietom ukoll. Kulħadd ħajjimmissja, kulħadd ħajjimmissja għax mara veru taf tħobb u taqdar dak li jkunu tifhem. Kienet mara u tfittixa u s-siba u taqdil kulħadd. Bla kantunieri u minnu u minni. Mara tal-familja, tħobb l-anzjani u t-tfal, nisbaħ ħaġa li tista' tagħmel. Dik għandha ħafna valuri u għandha prinċipji reliġjużi tajbin ħafna. Għandha prinċipji soda ħafna fil-fidi, tħobb il-kulħadd, m'għandix partiti u reliġjuża ħafna. Il-President Mary Louise Colejro Prieka irringrazzjat b'dan il-mod lill-poplu ta' Ħalluqa. Grazzi tar-rispett. Thank you. Min barra Ħalluqa, il-President tar-Repubblika żaret ukoll is-Siġġiewi li jifforma parti mis-Sitt Distrett. Hemmhekk ukoll ingħatat merħba mill-isbaħ fost oħrajn bil-banda u l-fjuri minn bosta. Ma naqas iċ-ċabċib u anki xi dema fl-għajnejn.